Laħar studji nisaru jgħajmu tħassib kbir fost il-poplu malti għawċi. E kifu għamaruf l-kirjiet medji fi żoni zoni ta' Sanġiljano ta' Taslima et jaqbżu l-1600 euro fi xar fil waqt li f'żoni l-kirjiet et jaqbżu l-1000 euro fi xar Apparti min eksa biex s-sir si ta' darek, irrit kollok madwar 3000 euro bħala depozitu li kopri l-10% tal ammont Dan għaliex il-prezz ta' appartament f'ħafna fil-pajis jibda minn 300.000 euro. Skont statistika tal-NSO il-prezzijiet ta' proprjetà bejn l-2021 u l-2022 zdidu baxra fil-mija. Dan kollu juri li sabiex tħallas kirja jow t post, trit t u fl-ħar mill-ħar ma jibqa xejn fil-but sabiex Skont l-editorial tal-ħat tal-gazzetta l-lum, fi zmin li ngħixu fih dar saret l kbir li li ikollok bagatella flus sabiex tkun tista' istat iflaħalja u min għandu bejn l-20 u l-25 sena. Et t diffiċli ferm sabiex jixtri m'ar appartament b'kamra tas-sodda waħda fil-waqt li oħrajn qed isibuha li sabiex joħorġu l-10 fil-mija depożitu u anke sabiex jikkwalifikaw għall-iskema tal-Gvern li joħroġ bħala self l-10 fil-mija fuq massimu ta' 175.000 euro. Apparti dan l-aktar ċifri reċenti juru bitċar li huwa kważi kważi impossibli li persuna weħeda li għanda l-fuq minn 30 sena u għanda paga medja ta' 1600 fideja fi xar tiċtri post tal rasa li ma' jkunx ftit akbar min toqba fħajt. Skont l-istatistika maħruġa mill-NSO, għaxar ta' settembru kopja t-sazua b'impieg normali bħala delivery person u Clark f'uffiċju li għalaw medja ta' 1200 bħala gross kull wieħed fi xar ma jaffordjaw xejn nizziet li jishtru appartament b'kamra ta' sodda wahda. Din is sitwazzjoni jaffermi inkwetanti dan għal-istudji li saru minn kumpaniji lokali juru li minandu paga ta' 1730 euro gross lan asandu għalfejn jibdaj fit-tex posta 3 ma ta' sodda għaliex ma jaffordjax.